Fil-qasam marittimu il-bandiera Maltija hija s-sitt l-aktar b'saħħitha fid-dinja u l-ikbar waħda fl-Ewropa. Dan wara li komplet tissaħħaħ fis-sena 2014. Transport Malta fisret kif l-2013 Malta klassifikat fis-7 post fid-dinja. Iżda s-sena li għaddiet, ir-Reġistru Merkantili ta' Malta kellu żieda ta' 12.5%. Dan wasal għal numru rekord ta' aktar minn 2500 vapur merkantili li huma fuq ir-Reġistru Malti. Intqal ukoll kif sal-aħħar tal-2014 l-awtorità proċessat 191,376 applikazzjoni minn uffiċjali li jservu jew iridu jservu fuq bastimenti Maltin. Il-Ministru għat-Trasport u l-Infrastruttura Joe Mizzi ikkummenta dwar kif dan ir-riżultat inkiseb grazzi għas-sem tal-imsieħba kollha involuti. Il-Ministru kellu wkoll kliem ta' tifħir għal fatt li żdiedet il-kwalità tal-flotta u qal li dan jikkonferma kemm huma għaqlin id-deċiżjonijiet li ħadet Transport Malta. Intant kien innutat ukoll titjib f'dik li hija reġistrazzjoni ta' jottijiet. Fil-fatt is-super yachts li tajru l-bandiera marittima Maltija żdiedu bi 13.6% fuq is-sena ta' qabel.